Merħba, jena Mario Xwireb, il-programm huwa Ras Imbras matul il-lejl illi għadda intlaħaq il-qofol ta' sena sieħa tal-industrija taċ-ċinema pratikament is-96 edizzjoni tal-Academy Awards kif aħna nafuhom bħala l-Oscars u Oppenheimer kważi kif mistenni rebaħ 7 Oscars l-iktar wieħed l-aħjar film, l-aħjar attur Cillian Murphy, Christopher Nolan, l-aħjar direttur, Emma Stone mbagħad għal Poor Things rebħet l-aħjar attriċi għall-interpretazzjoni tagħha f'dak il-film. Barbie hekk u hekk, kanzunetta minn dan il-film partikolari rebħet Oscar ukoll. Miegħi llum Ras Imbras Mirnat Soppardi. Grazzi tal-inqat magħna. Grazzi tal-istedina. Kollox kif mistenni? Oppenheimer ċertament. Kienet tkun assurda kieku ma rebax. Film twil vera ma film eċċezzjonali, Christopher Nolan ilu jaħdem u jaf x'inhu jagħmel. Mela ħal-oħra għandek il-Emma Stone li kienet kemm xejn ta' sorpriża kulħadd ħaseb li Lily Gladstone li kienet l-attriċi prinċipali f'Killers of the Flower Moon ta' Martin Scorsese kienet sa tirbaħ biex jingħata rikonoxximent lin-Native Americans, l-Amerikani indiġeni ta' dak kollu li għaddew minnu. Imma fl-istess ħin jekk verament tifhem l-industrija tal-films ma tara jiex daqshekk sorpriża, l-Akkademja dejjem tippreferi nies stabiliti bħal huma Emma Stone. Jirrikonoxxu lil nies bħal Lily Gladstone b'nominazzjoni imma biex tirbaħ l-ewwel darba li tiġi nominata f'qasam daqshekk kruċjali li huwa attriċi fil-parti prinċipali hija diffiċli ħafna. Emma Stone qed naraw il-mument emozjonanti ta' meta forsi anka permezz tal-audio nistgħu nisimgħu dan il-mument partikolari meta kien annunzjat li rebħet l-award. X'ikun qegħdin iħossu l-atturi u l-attriċi f'mument bħal dan, tgħidli kif nista' qatt inkun naf jiena ma kontx sitwazzjoni bħal din, imma ċertament illi tidher sorpriża. Ikunu jafu minn qabel ejn nistaqsu. Mhux suppost, ħa nenfasizza, vera mhux suppost. Issa xi kultant in-nies li jibgħatu biex jippreżentaw l-award issa tagħtih li jkunu jafu li hija naqra perikoluża. Emma Stone ovvja hija emozjonata ħafna li xtara ċertament li l-libsa tagħha tqattat. Il-libsa tagħha tqattat ħelwa l-istorja għaliex kienet jisa tisfen u tkanta ma' Ryan Gosling li għandha relazzjoni tajba ħafna magħha, miegħu skużani, waqt li kienet ikkanta I'm just Ken iktar kmieni u naħseb tant qabżet u ferħet li qattat naqra l-libsa. Ma naħsibx li Louis Vuitton il-diżinjatur ta' dik il-libsa tant kien kuntent. Ma insomma s-saf idea qiegħda ġifieri. Morru lura fuq il-Best Picture, Oppenheimer. 13 nomina kellu da u rebaħ 7 Oscars. Daqxie iktar minn 50%. Xorta kulħadd qed jgħid isma' kemm mar tajjeb. Il-kbar kollha rebaħhom. Best film, Best Director, Best Actor, Best Supporting Actor. Li ma ħax hija Best Actress Emily Blunt, forsi ma kampanjaġ biżejjed, imma l-iktar wieħed importanti l-aħjar film illi ejja ngħidwa kif inhi kien l-iktar wieħed illi rriet l-aħjar direttur dawk ħaduhom. Għal min ma raħx il-film, probabilment ma ftit jgħadu ma raħx. X'għandu speċjali? Ġida jirrakkonta kif ġiet żviluppata l-arma nukleari, l-bomba nukleari, ma ġifieri x'għandu speċjali hekk biex ċaħat fjalek ovvjament istaqsina. L-importanza tal-film huwa storiku. Illi narġgħu nitkellmu dwar l-importanza tal-armamenti nukleari, dwar ir-responsabilità. Dan iż-żmien partikolari qed ngħixu fih, le? Eżatt. Huwa il-kwistjoni tal-armamenti nukleari avolja xi kultant in-nies jaħsbu li xi ħaġa oskura u li qatt ma tista' tiġri. Il-verità tajjeb illi darba kultant narġgħu nqajmuh id-diskors. Li hemm interessanti wkoll huwa Oppenheimer u r-relazzjoni li hu kellu mal-Buddiżmu. Li iktar ma jmur again dejjem hija topika dik ir-relazzjoni mar-reliġjon, ir-relazzjoni mal-integrità, mal-ħsibijiet profondi, dik universali kemm jekk tkun Kattoliku, rigard x'inhu r-reliġjon tiegħek, l-aspetti li jfoka fuq il-film, dawk b'xi mod jew ieħor jappellaw lil kull nazzjon, kull kultura, kull forma. Christopher Nolan, id-direttur, jilħaq il-qofol tal-karriera tiegħu bih dan jew inkella it-komplija. Tkun diffiċli ħafna. ċertament nifhem għal tgħidli hekk
films eccellenti pal-muma The Prestige, pal-muma Inception, pal-muma The Dark Knight, kolla yes, Iva, kienu they were leading up għal dal-magnum opus. Se jkun diffiċli, Iva, Christopher Nolan però huwa tant persuna ġenju illi naħseb jirnexxielu ta' jagħtina xi ħaġa oħra. Probabbli ħajaqbad xi forma ta' figura storika oħra u jagħtina lenti interessanti dwar dik il-figura ma jirnexxielu ta'. Films oħrajn li laqtuk jew stejjer partikolari li laqtuk minn din is-serata li għaddit? The Zone of Interest. The Zone of Interest rebaħ għall-aħjar film in a foreign language. Huwa dwar, again, moment storiku importanti, dwar persuna nazista li kienet jibni id-dar ideali ħdejn kamp ta' konċentrament. Imma l-iktar moment interessanti kien meta telaw jaċċettaw il-rebbieħa kienu ludi u tkellem dwar kemm huwa importanti illi nħarsu lejn il-konflitt li għaddej palissa u nħarsu lejn il-lenti differenti. Issa ħanajlek għala dik hija tant importanti. Ġo Hollywood, is-soltu, ma titkellimx assolutament kontra jew astimplika illi l-Lut jew l-Iżrael għandhom huma assertivi u kollox kif jagħmlu huma huwa tajjeb, ma tistax astimplika illi hemm a different perspective. Illi xi ħadd ludi għala waqt l-Oscars, jiena fl-opinjoni personali tiegħi dak huwa l-mument li kulħadd bissu qed jitkellem fuq huma ġi overshadow ċertu affarijiet li huma inqas kontroversjali. Mela, hemm fuq affarijiet inqas kontroversjali. Il-performances li kien hemm mod partikolari taf inti ħanieħdok fuq Barbie le wkoll. L-għonet Barbie kanzunetta ta' Billie Eilish li ħadet l-Oscar, hawnhekk ħana naraw spjegalna inti hemm Slash u hemm. Iva, Slash il-kitarrista Guns N' Roses li ħelwa immens dwar dis-sera. Ken, le? Iva, dak huwa Ryan Gosling, hija li kif qed tara u li bes kollu roża. Il-żeffina libsin is-suits kien hemm min qabbilha b'mod naturali lejn il-famuża silta ta' Marilyn Monroe ta' Diamonds Are a Girl's Best Friend. Hawnhekk qed taraħ kanta mad-direttur Greta Gerwig u ma' America Ferrera li kienet innominata, hawnhekk fejn daqsa tara il-mument fejn tqattat Emmy, fejn tqattat il-libsa ta' Emma Stone. Ryan Gosling u Emma Stone ħbib antiki ilhom jaħdmu films flimkien. Di vera ħelwa, di tibda tgħid imma ta' min dik li. Dik hija li tal-kameraman. Allura. U fil-fatt qegħdin naraw hemmhekk on stage palissa tal-aħdejn, le? Iva. Hija teżatt wara Slash. Insomma, dak huwa moment partikolari, hawnhekk ovvjament ikomplu l-performances, kien hemm mument ieħor partikolari, xi ħadd nasal ħwejjeġ warajja. Iva. John Cena, wrestler illi sar attur, persuna simpatiku għall-aħħar, ħareġ biex jippreżenta U nistgħu narawha din, nistgħu narawha. Ħareġ biex jippreżenta? L-award għall-aħjar kostumi. Allura xi ħadd kellu l-idea Dini. riskjuża imma ħadmet perfettament biex jenfasizza għala l-kostum huma daqshekk importanti. Costumes, they are so important. Yeah, you look beautiful. And the Oscar goes to Poor Things. U wasallu l-kostum hemmhekk on stage, insomma, mbagħad Poor Things rebaħu wkoll u rebħu bħalma rebħu oħrajn. Mario Zoppardi kien qiegħed hemmhekk isegwi s-serata, Mario Zoppardi ta' fuq minn tertuqa 35 u mod speċifiku speċjali għal Rasim Bras batilna dan il-messaġġ billi identifikalna wkoll numru ta' kurzitajiet li laqtu lilu seta' jara propju dak il-ħin waqt li kien qiegħed hemmhekk waqt il-Governor's Ball immedjatament wara s-serata. Jeneraw. Wara li tispiċċa ċ-ċerimonja tal-Oscars, kulħadd jitla fis-solar ta' fuq tal-Lois Hotel fejn hemmhekk issir dik li jgħidu l-Governor's Ball u t-tensjoni kollha ta' bejniethom tispiċċa u kulħadd jibda jħossu relassat ngħidu aħna Billie Eilish iddeċidiet li tneħħi ż-żarbun iswed li kienet libsa u minflok toqgħod timxi bil-kalzetti bojot. Mument ieħor sabiħ, romantiku, huwa meta Dave McCary ibuks lil martu Emma Stone li kienet għadha kif rebħet u anke ħolqot sorpriża meta rebħet l-Oscar għall-aħjar attriċi għall parti li għandha f'Poor Things, ma ninsewx illi meta jagħtuhom l-Oscar fuq il-palk dawn l-Oscars kull ma jkun hemm miktub fuq huwa il-kategorija fil-każ tagħha għall-aħjar attriċi u s-sena, imma l-isem
l-isem tagħha imma Stone dak jiġi engraved propju meta jitilgħu għal Governor's Ball. Moment ieħor kurjuż li kien sabiħ ukoll meta l-attur Sterling K. Brown li jidher fil-film American Fiction xtaq iżomm l-Oscar li kien għandu kif rebaħ Cord Jefferson. Cord Jefferson huwa id-direttur kif ukoll l-scriptwriter ta' l-istess film jiġifieri American Fiction. U dik hija atmosfera li kunem waqt il-Governor's Ball immedjatament wara s-serata. Ma mek Mario isu wieġeb anke l-mistoqsija li għamiltlek l-ewwel jiena, isma' kemm ikunu jafu qabel. Ikunu jafu qabel daw li jkunu rebħu interessanti li l-istatwetta jinaqxu ilhom eżatt wara ċerimonja. Meta saqsid il-mistoqsija bil-forsi kollok issemmi dak il-famuż każ meta biżbal qalu li rebaħ La La Land bħala l-aħjar film meta fil-verità kellu jirbaħ Moonlight. Dik kienet ħolqot kontroversja kbira. Kombinazzjoni. 3 snin ilu, 4 snin ilu kemm ilu. Kombinazzjoni Emma Stone ukoll kienet rebħed dakinhar bħala l-aħjar attriċi. Infatti meta ħareġ Al Pacino u tipikament tal-istil ħellu tiegħu nessa jgħid min huma il-films innominati kien hemm naqra tensjoni fl-udjenza x'tipu jaqgħu ġara xi ħaġa rġajna imma fil-verità kien ġost Al Pacino being Al Pacino u nessa bl-ispirtu tiegħu ġost qabatu qal minn rebaħu daqshekk. Ħares, fl-era tal-konsum digitali u fl-era ta' Netflix u ta' Hulu, ta' tant affarijiet oħrajn, insomma pjattaformi oħrajn fejn in-nies jistgħu jaraw films, serje u tant oħrajn, tant affarijiet oħra. Għaliex l-Oscars għadhom jew inkella l-mistoqsija mek bil-kontra, għadhom l-Oscars jiġbdu daqshekk interess? Ejja ngħidu kif inhi le. Il-verità hija li il-viewership tal-Oscars batiet ħafna fl-aħħar snin. ċarament dik is-silta Time Just Ken kienet purament biex tiġbed l-udjenzi. Ħadd ma ħaseb li Just Ken ħajirba, ma jgħidu kif kienet naqra mġebda li kien innominat to begin with. Li jiġri kif sew inti hija li f'dan l-era ta' social media ta' dawn il-pjattaformi kulħadd hija ħafna aktar esponut għal-medium tal-film. Allura b'xi mod jew ieħor iħoss li jifhem iktar u espost iħoss li jista' janalizza aħjar. Li hija xi ħaġa sabiħa. Probabbli joħloq il-kontenut ukoll għas-social media, allura jibda jqabbel ukoll affarijiet li jara ma' dak li jagħmelu. Imma that being said, l-Oscars xorta jibqgħu l-ogħla premju fid-dinja li jista' jkollok dal-qasam, ġifieri. Anke jekk forsi tkun dak it-tip ta' persuna li tgħid jiena nirriġetta dawn il-formulatajiet. Ix-xewqa dejjem tiqpa' tkun hemmhekk. Li terba' Oscar. Isma' fil-ġimgħat li għaddew, fix-xhur li għaddew, kellna l-kwistjoni kollha tal-strike ta' min tal-script writers minħabba l-intelligenza artifiċjali u jridu garanziji għax-xogħol tagħhom u dal-affarijiet kollha. Ma jidhirx li affettwat is-96 edizzjoni tal-Oscars? Ma fetwaċ minħabba li l-Oscars huma fissati illi kemm jista' jkun dejjem ikunu politically correct, speċjalment wara li sentejn ilu ġralhom Will Smith hemm ħafna enfasi iktar minn qatt qabel isma' ara ħadd ma jfettillu jagħmel li xi ħaġa kontroversjali. Jimmy Kimmel irrefera għaliha. Jimmy Kimmel irrefera mill-ċajta tajba ħafna għall-ewwel konna ninkwetaw fuq lejha issa we can go back to worrying about younger actors taking our place li għal-vera biża tal-atturi. Naħseb għadu naqra kmieni biex naraw kif impattaw daw in-negozjati il-dinja tal-films. Għadbaqa naqra aktar żmien. Alright, l-impressjoni tiegħek fejn sejra d-dinja tal-films? Hija diffiċli ħafna toħloq stejjer illi qatt ma rakkuntajna qabel. Qed naraw ir-reboots, qed naraw ir-remakes, in-nies qed jgħajjew. Huwa diffiċli ħafna illi tikteb storja oriġinali. That being said, naħseb dawn in-nies illi qed jixtiequ joħolqu il-kontenut tagħhom minn dawk irridu nisimgħu. Mhux mill-istess 4 persuni li ilhom jagħmlu l-films. Kull rispett lejhom Steven Spielberg, Martin Scorsese, orajt huma mħuħ kbar. Imma l-istejjer Semmi 4 ismijiet hemm ġifieri. L-istejjer tagħhom qednihom. Issa huwa żmien illi nisimgħu mill-grassroots. Imma m'għandniex nirrispettaw il dawk illi ġew qabel u li tawna dawk il-films. Għandna assolutament u jgħalmuk ħafna. Imma illi nibqgħu pereżempju nagħtu l-aqwa premijiet lilhom biss, irridu nżommu bilanċ. Irridu nagħtu l-opportunità għux. Mirnat Soppordi, grazzi ħafna tal-kont miegħi il-programm Ras Imbras kuljum fit-3 ta' war nofsinhar, imtenni fis-6 nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Insellmikom.